Waqt attività politika organizzata mill-Partit Nazzjonalista f'Taslima, Norma Camilleri, kandidata l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, u x-Shadow Minister tal-Ekonomija Jerome Caruana Cilja insistew li l-Gvern immexxi minn Roberta Bela jrid jerfa' responsabilità politika għal mewt ta' Gian Paul Sofija, Bernice Kassar, Defni Caruana Galizja u Miriam Paċ li kollha mietu intortament sempliċiment għax l-istat fallihom. Politiċi bis-sinsla li dak li huwa ġust jaraw illi jseħħ u li jipproteġu lil kulħadd u mhux lil ftit magħżula. Camilleri kundannat l-aġir tal-Prim Ministru li sa mill-bidu kien kontra l-inkjesta pubblika fil-waqt li sostniet li jekk l-Istat huwa responsabbli kif ikkonkludiet l-inkjesta pubblika mela kulħadd huwa responsabbli u għandu jerfa' responsabilità u mhux il-kapijiet eżekuttivi biss. Norma Camilleri sostniet li l-ħajjiet ta' Gian Paul Sofija u Miriam Paċ setgħu ġew evitati kieku min kien responsabbli li jassigura li regolamenti jiġu mħarsa għamel xogħlu. Iżda fil-moment tal-prova, il-Gvern falla. Min-naħa tiegħu Jerome Caruana Cilja tkellem dwar impenn kontinwu tal-familja ta' Gian Paul Sofija hekk kif saħaq li flimkien mal-għajnuna tal-Partit Nazzjonalista u membri tas-soċjetà ċivili baqgħu jinsistu għall-ġustizzja. Caruana Cilja qal li għalkemm Bela u sħabu pruvaw waqgħu ċajt il-ħidma tal-om u l-ħidma tal-oppożizzjoni, il-poplu jingħaqad favur din il-familja u l-Prim Ministru flimkien ma' sħabu ma kellhomx għażla oħra li fliċedu jagħmlu U-turn. Ma kienx faċli. Il-qraba ta' Gian Paul, partikolarment ommu, għaddiet minn ħafna. Għas tistgħu timmaġinaw minn xiex għaddiet Isabel. Mhux l-ewwel darba illi bkiet miegħi. Iżda minkejja l-ostakli kollha baqgħet iffukata u determinata favur il-verità. Minn kollox għamlu biex jippruvaw isiktuha u ma tibqax titkellem favur l-inkjesta pubblika. Pruvaw jixtruha, attakkawha personali, pruvaw jirredikolawha, pruvaw iżabilħuha. Iżda Isabel ma beżetx, bil-kuraġġ tiegħu ta' skabi baqgħet għaddejja, ma beżetx mill-cowboys, ma beżetx mill-pulis, ma beżetx bil-partitarji m'għandha bil-partiġanizmu politiku u baqgħet tiġġieled għas-sewwa. Jerome Caruana Cilja insista li llum nistgħu nifhmu għalfejn Roberta Bela u sħabu ma ridux l-inkjesta pubblika. Iżda tenna li ma rnexxilhomx ikissru lil Isabel Bonnici għax il-verità tirbaħ fuq il-gideb u sabet lill-oppożizzjoni bħala tarka warajha.